Fi frar li għadda Lorenz Gonzi kien talab lill-kunsilera tiegħu biex jerġgħu jikkonfermaw bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u dan wara li ftit jiem qabel kien tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Eventwalment Lorenz Gonzi kien ikkontesta elezzjoni waħdu. L-għada li rebaħ din l-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista kien laqqa Kunsill Ġenerali. Il-kellim f'dan il-Kunsill kien il-Prim Ministru. Fost l-oħrajn dakinhar Lorenz Gonzi kien tkellem dwar kemm suppost ried li jkun qrib il-familji. Semma kif bħala Prim Ministru rrid jibda jifhem l-impatt taż-żidiet fil-prezzijiet tal-gass fuq il-familji. Li tajjeb li tkun Prim Ministru li jiltaqa' mal-kapijiet tal-gvernijiet u li pajjiżna jaqta' figura tajba magħhom, tajjeb li niftaħru kemm qed nikkontrollaw id-deficit ta' pajjiżna u kemm ġej investiment lejn pajjiżna, imma trid tkun ukoll Prim Ministru u Gvern li turi li tifhem l-impatt tal-prezz taċ-ċilindri tal-gass fix-xitwa fil-kesħa ukoll trid tkun Gvern li turi li insensittiv għal dal-affarijiet. Madankollu fl-ewwel okkażjoni wara dan id-diskors li fiha kien hemm żieda fil-prezz tal-gass, Lorenz Gonzi għażel li jħalli l-pajjiż fuq btala. Fil-fatt nhar il-ħamis fl-istess ħin li tħabbru żiediet qawwija fil-prezz tal-gass, il-Gvern ħareġ stqarrija biex jgħid li l-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu kienu ħallew Malta għal żjara privata fl-Italja u li mistennija jaslu lura nhar it-tlieta. Iż-żiediet fil-prezz tal-gass jitlu fis-seħħ lejliet li Lorenz Gonzi jasal lura Malta. Ċilindru ta' 10 kilo se jogħla b'€30. Ċilindru ta' 12 kilo li huwa l-aktar ċilindru li ntuża fid-djar se jogħla b'€70. Ċilindru ta' 15 kilo se jogħla b'€2.60. Ċilindri ta' 25 kilo li jintużaw minn ħafna ristoranti se jogħlew b'€2.